Sa ma naslu għal dan il-proġett li l-umwiet 18 sena sħaħ, ir-residenti qed ikollhom iħallsu prezz qares. Imsakrin f'darhom 6 xhur mingħajr ma jistgħu jiftħu tieqa minħabba trabiet illi x-xogħlijiet qegħdin joħolqu. Xogħlijiet li qed isiru periklu għar-residenti u dawk kollha li jiġu f'dawn l-inħawi. Kif tixet l-istorja ta' Mirigalja, anzjana ta' 67 sena. Meta nhar l-10 ta' Awwissu din l-anzjana kienet għaddejja minn Bormla biex tmur il-poliklinika tal-lokal, hija tfixklet f'bankina, waqgħet u ħabtet rasa. Kalla bżonn akura sajra hawnhekk għamlu wiela għax kważi fejn il-poliklinik. Issa nhar l-erba' bdiet tintaraf minn sensejja, għaddejja l-emerġenza u kellna sabu li kellha emorraġija ġer rasa. Raymond Gallia jispjega kif minn dakinhar tal-inċident sal-lum ommu baqgħet sejra l-lar u llum tinsab mintlufa minn sensija fit-taqsima tal-kura intensiva. Għadha l-ITU. Għadha kritika sal-lum għadna ma kelmetniex. B'qalbu maqsuma Gallia jistqar li b'daqsxejn aktar attenzjoni l-inċident ommu seta' jiġi evitat. Inċident tort tax-xogħlijiet li qed isiru kif jistqar Gallia ma' News. Pero meta kellimt il-konsulent, staqsajtu, għalli definitely li għandha mid-daqqa. Gallia jistqar li bħalissa ommu qed tingħata l-aqwa kura fit-taqsima tal-kura intensiva għaliex tfixklet f'bankina, każ illi bħalu qed ikun hemm ta' kuljum kif jistqarru residenti li tkellmu magħna. Inċidenti li qed isiru għaliex il-perikli kollha jinsabu esposti għall pubbliku mingħajr ebda sinjali ta' prekawzjoni. Ma x-xogħol qed isir, imma l-inqas. Speċjalment fejn għadu nies ċivili, bankin u affarijiet hekk. Illum kienet ommi imma darba se jkun ħadd ieħor. Dwar ix-xogħlijiet li għaddejjin bħalissa l-Ministru Ostingat qal li l-Oppożizzjoni tuġa żaqqa meta tara l-investiment li qed isir mill-Gvern fin-naħa t'isfel ta' Malta. Min-naħa tiegħu il-kelliem ewlieni Laburista Silvio Parnis qal li residenti ta' madwar il-Baċir numru 1 qed ikollhom iħabbtu wiċċhom ma' dan l-inkonvenjent tort tal-inkompetenza grassa tal-Gvern ta' Lorenz Gonzi. Huwa qal li l-attitudni tal-Gvern fuq proġetti bħal dawn tixet il-medjokrità u n-nuqqas ta' ideat.